Kazino notabile fis-Saqajja qiegħed ikun imlibbeż b'wirja ta' arti iperrealista minn żewġ artisti. Through the Veins of the Artist hija t-tema tal-wirja bil-ħsieb warajja ikun dak tad-dettall fl-arti. Il-wirja kienet miftuħa mill-President ta' Malta fejn ammira x-xogħol artistiku kif ukoll kien ippreżentat b'donazzjoni bris l-istrina. Tkellimna ma' Mark Muscat u Francesca Attart, iż-żewġ artisti li qed itellgħu t-tieni wirja flimkien. Mark Muscat innota kif il-ħidma fuq din il-wirja bdiet minn Jannar li għadda bil-proċess jibda mill-għażla tas-suġġetti. Bdejna naħsbu għalija bażikament minn Jannar, għażilna s-suġġetti flimkien u bdejna npinġu sakemm intellaw is-setup u kollox dwar arti fuq realiżmu fejn fi għandna arti arkitettonika, portraits, annimali u arti sagra. Francesca Attart, żagħżugħa ta' 19-il sena, produċiet arti b'differenza fejn ħadet ritratti tagħha li traduċiethom f'arti permezz tal-lapes. Din l-arti ġiet inkorporata f'arti sagra fejn Attart għamlet ġbijat tal-Madonna. Hija spjegatilna xi jirrigwardja dan il-proċess. Mela nibdew nażlu s-suġġetti tagħna, niġbdulhom ir-ritratti u naddattaw id-dawl għaliha. Sempliċement naqra drab, pereżempju noqogħdu attent ta' kif inlibsu l-modell u niġbdu r-ritratt kif inhu fil-kompożizzjoni mill-bogħod u mbagħad niġbdu d-dettalji tagħhom. Il-wirja li hija kurata mill-kuratriċi ta' esperjenza Valentina Lupo ser tkun miftuħa għall-pubbliku sal-aħħar tas-sena.